Chris Cardona sostna li hu firma il-ftehim mal-Vitals Global Healthcare u kien wieħed mill-kuntratti li firma fil-kompitu tiegħu fi żmien li kien Ministru għall-Ekonomija u xed hekk kif l-erba' komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' numri ta' persuni, inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet f'wieħed mill-każijiet xprunati mill-inkjesta tal-Maġistrat Gabriel Lavella fuq il-pedana tax-xhieda Dr. Cardona għalli firma il-kuntratt bħala il-Ministru responsabbli mill-Malta Enterprise u qal li ma kienx ikun jaf id-dettalji kollha li jkun fihom tal-ftehimiet hekk kif dawn jiġu amministrati mill-entità governattiva. Intqal li dan il-ftehim iffirmat f'Ottubru tal-2014 ma kienx imġeddet hekk kif kien jinkludi biss l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-pjan tal-Gvern kien li jkun hemm titjib ukoll fl-Isptar San Luqa ma' dak ta' Għawdex. Fil-qorti, Chris Cardona qal li ra dan il-ftehim fil-jum meta iffirmah u meta xehed quddiem l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Meta mistoqsi jekk kien xra xi ħaġa suspettuża f'dan il-ftehim, Chris Cardona wieġeb fin-negattiv. Ġie mistoqsi jekk kienx hemm preżenti l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, iżda hu wieġeb li kieku kien preżenti kien jiftakar. Il-każ ġie aġġornat għax-xahar id-dieħel fejn għandhom jiġdu 8 persuni li ma stgħux jiġdu fis-seduta tal-erba'.